Meta jara l-pubbliku, tant huwa ovvju illi qablna nixtru l-elettriku mill-interconnector. Imma minflok il-gvern se jitfi jew inaqqas ix-xiri mill-interconnector u minflok jixtri kollox mingħand l-electrogas bi spiża ferm akbar. L-unika konklużjoni illi n-nies nistidinhom jaslu għalija hija allura x'tip ta' gvern inti jaqbillek. Liema gvern inti jaqbillu ikollok biex imexxi pajjiżna, liema partit għandek tażel biex imexxi l-pajjiżna u jixtri tassew l-elettriku kemm jaqbillek int, mhux kemm jaqbillu l-gvern. Il-viżjoni tagħna hija viżjoni ta' pajjiż illi fih kulħadd jista' jirnexxi. Pajjiż illi jemmen fik u jiftaħlek il-bibien biex tirnexxi. Pajjiż illi jkun hemm għalik meta għandek bżonnu. Pajjiż illi jagħtik l-aqwa kwalità, l-aqwa standards, l-eċċellenza fil-ħajja illi inti tgħix. Pajjiż illi jagħmlek gburi illi inti Malti.